Il-Kummissarju tal-Pulizija għadu qed jaħrab mill-medja u mhux ħossu komdu jpoġġ bil-qiegħda biex iwieġeb għad-domandi ta' Net News. Minkejja li lura fl-2020 kien qal li l-bib se jkun miftuħ sabiex iwieġeb għad-domandi tal-ġurnalisti kollha bħalma kienet prassi fi żmien l-eks Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo, iżda Angelo Gafa mhux qed jimxi mal-passi illi wiegħed. Net News għal darba darbtejn fl-aħħar ġimgħat stieden lill-Kummissarju tal-Pulizija l-intervista one-to-one sabiex nistaqsuh domandi brabta ma' diversi kontroversi u temi ta' attwalità, fuq persuni li qed jaħarbu mill-liġi, fuq nuqqas ta' arresti, fuq investigazzjonijiet mhux imwettqa fuq l-għalfejn, il-meta u kif. Li ma' stediniet mhux talli ma ġewx aċċettati talli ġew injorati kompletament. Dan ifisser il mhux talli l-bib tal-Kummissarju miftuħ beraħ għall-ġurnalisti talli l-bib magħluq u s-siġillat b'katnazz l-istess katnazz li ssibna il-kwartieri tal-Pulizija magħluq imbieħ ftit tal-ilu. Iżda jidher illi din l-attitudni il-Kummissarju tal-Pulizija tjerfaħħa biss għal Net News. Dan għaliex l-intervista one-to-one għamilha mas-sit online Lovin Malta. Għaldaqstant id-domanda tiġi waħda. Għalfejn il-Kummissarju tal-Pulizija, Angelo Gafa, illi okkupa pożizzjoni pubblika ma jħossux komdu iwieġeb għad-domandi ta' Net News. Għalli ma raġuni Angelo Gafa m'għandux tal-inqas id-diċenza illi iwieġeb iva jew le. Intant, il-poplu għadu qed jistenna li Gafa jaġixxi kemm brabta mal-isptarijiet kif ukoll dwar temi oħrajn għalkemm il-Kummissarju għal xi raġuni qed jibqa' jaħrab mid-domandi ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet. L-istedina tibqa' waħda miftuħa.